Inselmilkom. Illum it-3-28 ta' Diċembru il-Knisja tfakkar il-qaddisin martri innoċenti. Dawk it-tfal ta' minn sentejn l-isfel li Erodi qatel bil-ħsieb li fosthom joqtol ukoll iċkejken Ġesu. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju tal-lum immexxija mill-Arċisqof ċal-Xikluna. Illum nitolbu għat-trabi kollha innoċenti mod partikolari dawk fil-ġuf u sabiex anke fil-mument diffiċli il-ġenituri dejjem jażlu l-ħajja. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kif smajtu illum qegħdin niċċelebraw dan il-misteru kbir ta' dulur fl-istorja tal-miliet, il-qtil ta' diversi tfal minn sentejn l-isfel bi kmand ta' Erodi f'Betlem u madwara bil-ħsieb li joqtol anke it-tarbija Ġesu li slatem maġi kienu indukawlu kien se jkun ir-re tal-Lut. Hija traġedja kbira li ħallit vittmi innoċenti llum nitolbu ħafna l-vittmi innoċenti fid-dinja, vittmi tal-gwerer, vittmi tal-abbuż, vittmi tal-vjolenza. Mhux biss trabi, imma tant vittmi innoċenti. Palma kienu dawn it-tfal u l-ommijiet li bkewhom il-missirijiet b'qalb maqsuma jaraw li l-ulidhom maqtula. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna u nitolbu maħfra ta' kemm il-darba bi kliemna aħna ħloqna l-inġustizzji madwarna. Għax mhux biss is-sejf joqtol, imma anke kelma jibsa jew ta' erq jew kalunja taf toqtol u tkisser bniedem. Nistqarra Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marja dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla f'dan il-jum it-trabi innoċenti martri xandru t-tifħir tiegħek mhux bil-kliem iżda bil-mewt tagħhom. Għamel il-fidi li nistqarru b'fomna nurwa wkoll bl-imġiba ta' ħajjitna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, din l-aħbar li smajna minn għand Kristu u li qegħdin inxandrulkom.
li Alla u d-dawl u li ma hemm fih ebda dlam. Jekk ngħidu li aħna mseħbin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u s-sewwa ma jkunx qed nagħmluh. Iżda jekk nimxu fid-dawl kif inhu id-dawlu stess, aħna nissieħbu flimkien u d-demm ta' Ġesu Kristu ibnu inaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inqarqu bina nfusna u s-sewwa ma jkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna u fidil u ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna u jinaddafna minn kull ħażen. Jekk ngħidu li ma dnibniex, inkunu qegħdin inkidbuh u kelmtu ma tkunx fina. U liedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidinbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, Ġesu Kristu l-Ġust. Huwa hu t-tpattija għad-dnubiet tagħna u mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Ħajjitna ħelset mhix bik, flimkien? Ħajjitna ħelset mhix bik. Li ma kienx il-mulej magħna meta qamu għalina n-nies, ħajjin kienu jibilawna meta nxtelu bilada palina. Ħajjitna ħelset mhix bik. L-ilma kien jarraqna, il-wied kien jgħaddi minn fuqna u minn fuqna kien jgħaddi mewġ ta' ilma qawwi. Ħajjitna ħelset mhix bik. Ix-xibka tqattet u aħna ħrabna, l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel is-sema u l-ard. Ħajjitna ħelset mhix bik. Lilek u Alla infaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek ifaħru mulej il-qtajja tal-martri rebbieħa kollhom bjuda. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. Meta telqu l-maġi, der anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi u qallu: ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u aħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Ġuseppi qam ħamiegħu lit-tifel u l-ommu bil-lejl u għarrab lejn l-Eġittu. U baqa' hemm sal-mewt ta' Erodi. B'hekk seħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal mill-Eġittu sejjaħt lill-libni. Erodi mbagħad meta ra li l-maġi kienu għaddewh ta' tifel, inkorla bisħieħ u bat joqtol f'Betlem u fl-imħawi kollha tagħha li tfal subien kollha minn sentejn l-isfel skont iż-żmien li sar jaf mingħand il-maġi. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: Frama instema leħen, biki u l-fiq kbir. Rakel tibki l-ulida u ma tridx min ifarraġa għax m'għadhomx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju rrid natfu minnu bit. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna minn San Matteo propjament jagħtina żewġ informazzjonijiet importanti. L-ewwel waħda hija li biex jipproteġi lit-tifel Ġuseppi imnebbaħ mill-mulej permezz ta' ħolma jiddeċiedi jitlaq minn pajjiżu u jmur l-Eġittu.
Il-familja imqazza issir familja refuġjata. Taħrab mill-periklu, issib kien post ieħor. Aħna meta nitkellmu fuq dawk li jkollhom jaħarbu minn sitwazzjoni tibsa fil-ġurnata tal-lum, tajjeb niftakru li l-familja mqazza li aħna tant nozzu kemm għandna devozzjoni lejn il-bambin, lejn Ġesu, lejn San Ġusepp, lejn il-Madonna, tant nagħmlu purċissjonijiet, tant festi għal dawn il-qaddisin eżies, għal familja mqazza. Kultant ninsew li dawn għamlu snin refuġjati fl-Eġittu maħruba mill-qilla ta' Erodi. Il-konferma ta' dak li l-anġelu jgħid lil Ġuseppi fil-ħolm hija proprju d-deċiżjoni ta' Erodi li jibgħat joqtol f'Betlem u fl-inħawi li tfal subien minn sentejn l-isfel. Il-nota kienu qalulu l-maġi li xtaqgħu jkunu jafu fejn se jitwielet dan ir-re tal-Lut u l-iskrittura qalet Betlem huwa l-post, il-maġi marru Betlem, Erodi għalilhom għajduli meta ssibuh fejn qiegħed ħan niġina wkoll inqimu u daw kienu mmissija biex imorru lura minn triq oħra. Ma jawżawx l-Erodi u Erodi jgħid il-Vanġelu inkolla għax għaddewh ta' tifel. U l-qilla tiegħu għall-poter, il-paniku li qabdu jiġi propju żvogat biex ngħidu kelma jibsa f'din il-qilla kontra trabi innoċenti. Fid-dinja tal-lum hemm ħafna illa kontra trabi innoċenti, mhux bil-fors minn Erodi, imma minn tant ċirkustanzi. Kultant jagħmluha diffiċli wkoll għall-ommijiet għall-ġenituri li jħarsu lejn tarbija ġdida b'tama u b'ferħ kif nixtiequlhom u kif għandu jkun. U aħna rridu nkunu qrib dawn il-persuni f'sitwazzjoni diffiċli. Ma ħafna drabi bħalma jgħid il-Papa wieħed għandu jaħseb u jifhem li inti ma tistax toqtol biex issolvi problema. Il-qtil tal-innoċenti qatt ma ġab barka fuq id-dinja. U d-dinja sfortunatament kuljum toħloq vittmi innoċenti. Tant sitwazzjonijiet, mhux it-trabi biss ta' Betlem huma vittmi innoċenti. Dawn jissejħu martri għax kienu vittmi, ma kellhomx l-età biex jagħtu xhieda ta' Ġesu, ma kinux jafu min hu Ġesu. Il-providenza riedet li jkunu vittmi, imma din hija providenza jibsa. Tajdu li dan Alla riedu, propjament Erodi riedu mhux Alla. X'aħna ħafna drabi nwaħlu f'Alla, faċli ngħidu allura Alla ma setax jisalvhom daw. U Erodi ma setax ma għamilix dil ħaġa u li kellu l-poter min għandu r-responsabilità u l-poter għandu kont qawwix jagħti l-mulej tad-deċiżjonijiet tiegħu. Kemm hija għarfa dik il-kelma tal-antiki aħseb x'jiġi wara. Aħseb x'jiġi wara. Inti tagħmel firma jew inkella taqtaħħa malajr u l-konsegwenzi min se jġorru. Ejjew fid-dawl tal-kelma tal-llum nitolbu għar-refuġjati kollha bħalma kienu Marija, Ġuseppi u Ġesu maħruba mill-qilla ta' Erodi biex aħna meta nħarsu lejn ir-refuġjati nifhmu minn xiex ikunu għaddejja daw in-nies li jirriskjaw ħajjithom biex ikollhom ħajja aħjar. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal vittmi innoċenti madwar id-dinja kollha. Trabi, żgħażagħ, kbar u żgħar. Il-mulej ma jixtieqx l-inġustizzja, il-vjolenza, imma l-paċi, l-imħabba u l-maħfra. Nitolbu biex dan l-ispirtu veru tal-missier tagħna tas-sema jinżel fil-qlub tagħna u jmexxina dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha milquta mill-pandemija li issa jietna l-kol kemm aħna imma ma nistgħux ma niġġildulix kif nistgħu u kemm nistgħu b'mod speċjali billi nieħdu il-vaċċin bħalma qegħdin jgħidulna l-awtoritajiet. U nitolbu għal morda kollha u dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom madwar id-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal mejtin eżistana b'mod speċjali dawk li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tagħtina l-grazzja li aħna dejjem inkunu strumenti ta' paċi u qatt ta' vjolenza, strumenti ta' maħfra u qatt ta' mibeda bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin jagħmlulek il-qaddija tiegħek u b'dawn il-misteri tas-sema naddaf lil fidili li jaqduk minn qalbhom bħalma bihom int ukoll tiġġustifika lil dawk li għadhom ma jafux jaqduk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lill-Alla f'sura li naraw. Biex ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Quddies, Quddies, Quddies. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kollu sija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs
ratti l-ħajr qasam. Tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U meċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawr tas-seb' tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-innoċenti martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma' U miegħek ukoll. għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għaliha ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, dan li jneħħi d-nubiet tad-dinja.
ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej aħna l-qaddija fidili tiegħek tqarbinna fil-festa ta' trabi innoċenti martri. Kattar fina l-frott ta' salvazzjoni, bħalma fġieħ it-twelid ta' ibnek oġbok tilqa lil dawn it-tfal fil-glorja tas-sema, meta kienu għadhom żgħar wisq biex jistqarruk bi Kristu sina. Amen. Il-mulej ma' U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, in-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu isseguha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Mod speċjali matul dawn il-jiem ta' festi, il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għal vittmi kollha innoċenti, trabi u mhumiex. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-fer, meta Sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti bismewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Sant. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-fer, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missierna li inti bismewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid kif is-sema jekk fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru min tal-feħ. Meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti bis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru min tal-feħ meta Sitna Marija u San Giuseppe sabu l-Ġesu fit-tempju jitkellem mal-orrief. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li titint kif is-sema jdafla. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nikpunolf u f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna, daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Lopalina Quddiesa Malla. Biex ikun jistoqina dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-sema jdafla. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' Daw dejjem ta' dejjem jidifuhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal Missier eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Quddies Alla, Ħenna lina. Trinità Quddiesa Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob Om għalina. li tistoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob Om għalina. tal-paririt tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqa, Itlob għalina. xebba li tistoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta,
Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qudusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minnar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit Ħenna tad-dinja. lina. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jistħoqina dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-qera u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safi. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Prega. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalletinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti taxxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom. Imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.